Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Ġew xi wħud u qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħallat demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: taħsbu intom li dawn il-Galilin kienu iżjed midimbin mill-Galilin l-oħra biex soffrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqgħet torri ta' Silwam u qatilhom, taħsbu intom li kienu iżjed ħatja minn nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola: wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fl-għalqa, ma rifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa: ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela qlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkitt l-art. Iżda dak wieġbu: inti ħallija sinjura għal din is-sena sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha minejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Mal-500 żagħżugħ se jieħdu sehem fl-attività taż-żgħażagħ mal-Papa fil-Valletta Waterfront nhar il-Ħadd 18 ta' April. F'konferenza tal-aħbarijiet ħabbar ukoll li din l-attività se tinkludi kunċert b'diversi bands u kantanti fost attivitajiet oħra ta' divertiment. Il-perit Daniel Darmanin ippreżenta d-dissin tal-palk prinċipali li sar minn grupp ta' professjonisti żgħażagħ taħt id-direzzjoni tad-diżinjatur Carlos Kembri. Ivan Grek mill-grupp Wintermoods ħeġġeġ liż-żgħażagħ biex jattendu għal dan il-kunċert billi jirreġistraw fuq is-sit www.popemalta.org. Il-grupp Wintermoods intgħażel miż-żgħażagħ stess biex jieħu sehem fil-kunċert flimkien mal-aqwa Christian bands lokali. Il-Kummissjoni Teoloġika tal-Knisja f'Malta ħejjiet ktieb tagħlim tal-Papa Benedittu XVI. Fi kliem il-President tal-Kummissjoni Teoloġika Dun Hector Sherry, dan il-ktieb għandu jgħin lill-insara biex matul ir-Randan iħejju ruħhom għall-Għid il-Kbir u għaż-żjara f'Malta tal-Papa Benedittu XVI permezz ta' kitbiet u diskorsi tal-Papa nnifsu. Dan il-ktieb huwa mqassam fi 18 skema li kollha jisiltu aspett partikolari mit-tagħlim tal-Papa. Il-ktieb huwa disponibbli wkoll fuq is-sit taż-żjara tal-Papa. F'attività organizzata mis-Segretarjat tal-Lajċi, l-Arċisqof Pawlu Cremona ltaqa' ma' grupp ta' tobba. Matul din il-laqgħa huma tkellmu dwar kif it-twemmin nisrani jista' jkun ta' gwida fid-deċiżjonijiet tal-ħajja u dawl fil-prattika tal-professjoni medika. Nhar il-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija l-Arċisqof Pawlu Cremona se jmexxi pellegrinaġġ penitenzjali għal żmien ir-Randan bl-istatwa mirakuluża ta' Ġesu Redentur u wara jiċċelebra qudiesa fil-Bażilika tal-Isla. Għal aktar informazzjoni żur is-sit tal-Knisja f'Malta www.maltadiocese.org jew is-sit għaż-żjara tal-Papa www.popemalta.org.